Is-7 Ġunju, il-ġurnata li mmarkat il-futur ħieles tal-Maltin, iżda kien mument fl-istorja ta' Malta fejn ġara d-demm. Bħala parti mill-attivitajiet tal-55 sena Malta Indipendenti, saret diskussjoni fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bl-isem ta' 100 sena Malta mill-ġurnata tas-7 Ġunju. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li f'diskors tal-okkażjoni qal li ninsabu f'fażi passaġġ ċar iżda b'futur imċajpar dwar se ssir minnha Malta. Illum il-ġurnata x'inhi d-direzzjoni. U din hija waħda mill-kritiċi li qed nagħmlu bħalissa, u meta inti teżamina l-100 sena illi għexna u mbagħad ħares il-qudiem li dejjem il-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni preċiża ta' fejn irid jieħu l-pajjiż, illum m'hemmx. U nnota kif fit-turiżmu żidna fiċ-ċifri, iżda ma dawn iċ-ċifri qed jingħaqdu wkoll il-barranin importati għax-xogħol f'Malta. Għaddejna allura minn dan il-perjodu fejn għandna t-turiżmu wieħed mill-ikbar industrija tagħna li pratikament issostni n-nofs l-ekonomija illi l-gvern m'għandux idea fejn sejra. M'għandux idea kif qed titbiddel u dan qed narawh ukoll meta rajna l-emendi li qed isiru fil-liġijiet tal-kera illi minn għalih il-problema tinstab x'imkien, il-problema kompletament xort oħra. U fakkar li l-Partit Nazzjonalista kien dak il-partit li beda u kompla jmexxi b'viżjoni preċiża li sfortunatament il-Gvern Laburista m'għandux. Dan waqt li l-Gvern ta' Muscat qed jikkontrolla lill-midja, il-qrati u dak kollu li l-Partit Nazzjonalista ħadem għalih biex jagħti l-libertà tal-espressjoni. Tkellem ukoll il-Professur Henry Frendo li fakkar li s-7 Ġunju ma kienx sempliċiment storbju, iżda kienet ġurnata li bdiet pass lejn l-indipendenza tal-Maltin mill-Ingliżi u saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien jaf x'inhu l-aħjar għal Malta, filwaqt li dejjem kellu viżjoni ċara ta' dak li hemm bżonn għall-futur. Waqt id-diskussjoni, il-ġurnalist veteran Victor Camilleri saħaq li ninsabu fejn insabu f'pajjiżna permezz tax-xogħol li sar matul is-snin minn membri fil-Partit Nazzjonalista, mod speċjali l-pass importanti li kien ittieħed għall-indipendenza. U kompla jgħid li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien George Borch Olivier fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ħadem u kien kapaċi jġib servizzi lil Maltin mill-bidu nett u mix-xejn. L-attività saret fil-jum li bħallum 100 sena 6 persuni ġew maqtula fil-ġurnata li saret magħrufa bħala s-7 Ġunju. Wara dan l-avveniment traumatiku, dimostranti Maltin oħra saħansitra ttieħdu l-ħabs, filwaqt li dawk l-Ingliżi li qatlu lil persuni innoċenti ma ttieħdet l-ebda azzjoni kontrihom. Iżda permezz tal-kuraġġ li wrew il-Maltin, Malta mxiet pass il quddiem għall-libertà ta' pajjiżna biex minn fortizza saret nazzjon. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus fost membri oħra tal-partit.